F'intervista li saritlu reċentament minn mezzi ta' xandir internazzjonali, Monsignor Charles Scicluna qal li hu mhux biss se jkompli għaddej bil-ħidma mal-Papa fuq kwistjonijiet ta' abbużi sesswali, iżda se jagħmel dan anke fl-awtorità tiegħu ta' isqof. Meta kien qed jieħu sehem fil-Breakfast News ta' Monsignor Scicluna qal li hu jemmen fil-prinċipju fundamentali li min jagħmel ħsara irid iħallas u l-vittma għandha dritt tal-kumpens. Fil-każ ta' Malta li fih żewġ assassin kienu kkundannati 11-il sena ħabs, Monsignor Scicluna qal li kienu ż-żewġ individwi li jagħmlu l-ħsara u mhux il-Knisja Maltija. Il-prinċipju fundamentali hu li min jagħmel ħsara jħallas għaliha. Allora jiena nkompli nsostni li min huwa l-vittma ta' ħsara għandu dritt tal-kumpens. Il-kumpens jħallsu min għamel ħsara. Mhux il-Knisja ta' għamel ħsara. Kien hemm membri tal-Knisja li għamlu ħsara, imma ir-responsabilità hija individwali tagħhom. Knisja ma qabdithomx tagħmel ħsara. Dawn iż-żewġ ċittadini qal il-Monsinjur qed iħallsu għad-danni li għamlu bis-sentenza li jingħataw. Madankollu qal li l-Knisja xorta qed toffri l-għajnuna lil dawn il-persuni fil-forma ta' counseling professjonali li fi kliemu jiswa wkoll il-flus biex jgħixu ħajja aħjar. Mistoqsi dwar kumpens finanzjarju, Monsignor Scicluna qal li din hija kwistjoni li jiddeċiedi dwarha imħallef ċivili. Il-prinċipju bażilari dejjem huwa li min jagħmel id-danni jħallas. Però huwa paragonabbli għal każi li ġraw f'pajjiżi oħra f'diyoċesi oħrajn? Paragonabbli għaliex id-dannu huwa l-istess qed nitkellmu fuq każi simili. Hemm prinċipji ġuridiċi li aħna l-istat tagħna ma jaċċettomx, li jifieri li bniedem li m'għamilx id-danni u jidħol għad-danni għax sempliċement hu superjur, dak li għadu vicarious liability, u prinċipju li aħna fl-istat tagħna m'għandniex. F'dan il-każ saħaq il-Monsignur, il-Knisja Maltija m'għandha l-ebda responsabilità penali u ċivili. Ma jfissirx li jekk pereżempju l-Knisja bħala istituzzjoni keċċit il xi ħadd inġustament qatt ma se tkun liable għax jekk għamlet żball se tħallas għalih. Ma f'dal każ qed ngħidlek hekk għax naf l-affarijiet, għax il-bqija ngħidlek ma nafx. Ngħidlek ir-responsabilità għal-ħlas huwa ta' min għamel id-dannu. L-Ordinazzjoni Episkopali tal-Isqof Awżiljarju elett Monsignor Charles Scicluna se ssir nhar is-Sibt filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta.